Serata tajba nilqakom għal prime time tal-lejla tlieta ta' Diċembru minn hawn ftit ieħor ser nilqaħdejja il-mistieden tiegħi tal-lejla, però qabel nixtieq naqsam magħkom naqra formazzjoni li llum jagħlaq 55 sena Rudolf the Red Nose Reindeer Iva. Fil-fatt Rudolf l-ewwel darba li der fuq it-televiżjoni kien fit-tlieta ta' Diċembru 1964 kien der l-ewwel darba fuq it-televiżjoni Amerikana u l-istorja tgħid li Rudolf kien id-disa' ċerfa ta' Santa Claus u mnieħru tant kien aħmar jixel li bis-saħħa tiegħu Santa Claus kien jirnexxielu jara d-direzzjoni fejn hu sejjer bl-iżlitta tiegħu. Daqshekk fuq Rudolf issa wasal il-ħin sabiex nilqaħdejja il-mistieden tal-lejla. L-mistieden tiegħi l-lejla huwa l-pjunier ta' teleshopping f'Malta. Nilqaħdejja lil Mario Morales. Insellimlek Mario. Kif int? Okej. Serata tajba. Tista' takkomoda ruħek dil-kelba tiegħi Mario Nelly. Kemm mi sabiha. Jiena ħanħu posti mill-ewwel ħdejt typewriter Mario. Ħalli nirreġistrak. Għandi bżon ftit dettalji. Issa mu kun jom? Mario Morales. Mario Morales. Data ta' twelit? 6-4-49. Iġveri inti f'Marzu li għadda, jannar fra l-Marzu, April, f'April li għadda, f'April li għadda għalaq 70. 70 sena. 70 ma tidiromx, pero tħossok ta' 70 Mario jowle. Kultant iva ta'? Eħe? Kultant iva. Ma xukultant li? Xukultant li. U mela, ħnejja niftakru li xukultant li, uġ vera. Fejn inti mwilet, Mario? Raħal ġdijt. Welt, raħal ġdijt. Residenti? Għalissa għedna għot il-naxxar. Il-naxxar. Professjoni? Professjoni, dejjem minn dukont zaħi ħafna business, business, dejjem business. Businessman, imprenditur, uġ vera. Le, businessman. Mario, xaħġa l-impressjonat nidwarek jien hija il-belt favorita tiegħek, ġifier meta tivvjaġġa liema belt l-iktar li laqtitek. Il-belt kapitali Tajlandiża. Yes, dakku. Bangkok. Bangkok. Belt kaotika li anki għal xi ħadd li għadu żagħżugħ xi kultant tkun naqra too much. Kemm il darba mort, Mar? Bangkok mort erba' darbiet. Ma tħossix li hija kaotika żejjed imma? Imma meta inti tkun tħobb is-city jiena nħobb il-bliet kapitali. Jien eksemmu l-Ingilterra ħammu l-Londra. Jek semmu l-Italja, forsi ma mmux Rum ma mmur Milan, jo Firenze, dawk il-bliet li hemm ħafna konfużjoni, joġbuni ħafna. City person? Kwiet fejn ikun hemm il-kwiet jifier mhux semmur fuq xi island waħdin, mek kan id-dejja żgur. U jekk ikun hemm il-kwiet tagħmel l-istorbju int? Le, noqgħod kwiet. Teqpa' kwiet imbagħad, hux vera. Relaxation. Mar, xi ħaġa interessanti dwarek inti li b'mod regolari tilgħab it-tennis. Iva. Però ilek tilgħabu t-tennis. Minn dukelli naxil sena. Xi kemm il-darba fil-ġimgħa tilgħab Mar? Bħalissa mhux ħafna, għamilt żmien kont anki tliet erba' ħames darbiet fil-ġimgħa, bħalissa bej darba u darbtej. Li xorta huwa ammont tajjeb u ġvera darba u darbtej fil-ġimgħa. Meta tilgħab tennis tippreferi singles jew doubles? Doubles, doubles. Doubles? Doubles. Tippreferi ġifieri lok ma' tim, mhux vera? Ma' tim. Għaliex Mario tippreferi doubles? L-ewwel net għamilt żmien nilgħab is-singles, imma mħabba l-età naħseb li jekk tidħol f'kompetizzjoni u jkollok avversarju ħafna iżgħar minnek ħadd intefa'. Mar, jekk tilgħab tkun trid terbaħ? Nixtieq inkun nixtieq nerbaħ imma mhux bil-fors, naċċetta telfa wkoll. Taċċettaw xi problema ta' xejn. Telfa. Mario, ħan semmek kanzunetta u għidli naqra fiex tfakrek isma' ftit. Fiex tfakrek, Mar? L-ewwel song li kantajt laħħa ġdijt niftakar kien hemm post partikolari ta' żgħażagħ ħaddi ma' nsara kelli 14-il sena u b'din is-song kont erbaħt il-festival. Mario, wara dak iż-żmien imbagħad anke kellek il-band tiegħek inti? Band wara ftit eħe kellna ir-reflections daqqejna f'ħafna postijiet dak iż-żmien il-Palace raħal ġdid, il-Vernon, ħafna Angliżi officers mess ħalluqa, officers mess ħalfar, kwantità kbira ta' postijiet. Illum il-ġurnata mar il-mużika jekk għadek tisma' mod regolari. Għadni għadni nkanta. U għadek tkanta. Għadni nkanta. Il-kanzonetti favoriti tiegħek biex tkanta? Il-kanzonetti favoriti tiegħi, il-kanzonetti favoriti tiegħi għandi erba' kantanti li nħobb ħafna nkanta tagħhom. Frank Sinatra, Dean Martin, u issa sintendi għaw ħafna nis li huma fans kbar tiegħu Michael Bublé. Michael Bublé żmien ideali tiegħu. Huwa l-istess. U anki bħalissa hemm tliet albums ta' Ross Stewart inħobbhom ħafna li huma l-istess
bidilhom ħafna daw ta' Frank Sinatra, Fly Me to the Moon, Shadow of Your Smile, dawk li nħobb jiena. Mario, temmen li x-xogħol iżommok żagħżugħ. Sak jemm ma jinqalalek xejn, jiġifieri fiżikament, physically, naħseb li x-xogħol iżommok, l-ewwel qed barra li jżommok għaddej tajjeb iżommok. Jekk int se tippreżenta ruħek kif jien quddiem in-nies, se tiżomm ruħek ukoll nadif, dejjem up to date, ma tistax tkun scruffy, allura żomm ruħek għaddej. Ma tistax tintelaq toqgħod frokna u toqgħod tgħid u għax għandi 70 sena sa noqgħod ninħasel il. No no no, dika iżommok meta ti tidher quddiem in-nies se tiżomm ruħek sewwa. Mar, però timmaġina aktar tira mhix għandej. Naħseb li wasal iż-żmien ta'. Taħseb? Naħseb li wasal iż-żmien. U lej, ma neħx li wasal iż-żmien ta' mar. Ma nafx, ejja nżommu għan brek isri, għax għad baqali ftit żmien żgur, dana teleshopping partikolari li nagħmel, baqalna ftit żmien ieħor, naħseb li baqalna ftit ieħor. Mhux ħafna ma baqa' ftit. Jien nittama li fadallek ħafna kemm milli dak li qed tiddeskrivi tajjeb mar. Mar, xi ħaġa l-impressjonatni dwarek huwa li inti tibża mill-loli, veru? Ħafna ħafna mill-loli. Imma kif tibża mill-loli, ġifieri jekk għandek bozza ma tbiddilix, ma tlax forse. Sa sellun nasala, meta qed ngħid nibża mill-loli, ġifieri jiena m'inhiex ħa nitla' fuq l-Eiffel Tower. No, hekk inħares l-isfel, I won't be happy. U fuq ajruplan poġġi ħdej it-tieqa. Anzi fejn it-tieqa noqgħod. Dik ma dejja nix għaliex imma naf li jiena qiegħed hemmhekk qiegħed safe. Hekk jaqal ajruplan ma nista' nagħmel xejn, hemm fuq, jekk forsi jittini daqsxejn tixjira. Nista' mmur għall-isfel, dik ix-xi ħaġa hu. Mar jgħidu għaw ċertu teoriji li meta jkollok biża u tagħmel ipnożi teliba. Ma nafx. X'taħseb fuqha? Ġieli rnexxielek, però jiena mill-loli żgur mhux se jirnexxieli għax nibża. Le? Dejjem mill-loli nibża. U hekk tiftakar mit-tfulejtek imma tibża. Minn dejjem ta' dejjem. Minn dejjem. Mill-floli ma nitlax. U mit-tfal, għax inti għandek żewġ tfal, le żewġ subien. Marko Niki. Marko Niki hux vera. Il-Mark ħafna jafuh ovvjament. Ħafna jafuh. Niki jafuh ħafna nies ukoll. Ħabba li għandu grupp kellu ħalli għalissa m'għadux bl-istess grupp kellu grupp li għamel ħafna suċċessi, tfattis il-mużika u ġrom. Kienu il-No Snow No Alps, kont ħafna ferħan bihom, illum għaleb fuq stili ieħor li forsi li personali dejjem imħabba l-età mhux daqshekk tal-apprezzah. Mhux daqshekk napprezzah. Mario, fadal 22 ġurnata għal-milit, għax qed nikkalkula, 22 ġurnata. Armajt jew għadek le? Lef, jiena ma tantx narma. Fejqiegħed fil-preżent ma tantx narma, għax fejqiegħed fil-preżent il-post jintrema sabiħ waħdu. Però kont nieħu pjaċir narma ħafna. Meta kelli tfal, noħdu pjaċir, noħorġu l-Christmas tree, noħdu film li dejjem fil-Christmas jien, ġifieri. Naħseb il-maġġor parti tax-xogħol li qatt kelli kien dejjem il-miliet. Il-miliet, mhux vera. I'm a Christmas man. Christmas man. Mario, jiena awguralek il-festa tajba, grazzi tal-li ġejt tiltaqa' miegħi il-lejla żgur li l-telespettatur ħadu gost jisimgħuk titkellem għandi ftit rigalizzar sabiex nuri l-apprezzament tiegħi. Lejk fil-fatt grazzi għal Valda Pastels għalik għandu numru ta' prodotti Valda tuża ħafna l-vuċi u dawn il-prodotti huma prodotti ideali sabiex iżommhom fuqek u tużhom fil-ħajja tiegħek ta' kuljum. Kif ukoll grazzi għal Fjord di Vita Cheese Blocks għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' varjazzjoni differenti ta' cheddar żgur li ser sib il-varjazzjoni variant favorit tiegħek. Kif ukoll grazzi għal Costa Coffee għalik għandna coffee break, forsi tista' tużaha bħala business meeting jew kellha tista' tmur hemmhekk tirrilassa kemm taqra l-gazzetta kif ukoll tqatta' ftit ħin miegħek innifsek ħin li żgur kulħadd jgħożu u japprezzaw ġvera. Grazzi ħafna. Mario, il-festi tajba u l-kumplament tas-sera tajba. Nixtieq nagħti il-festi tajba lilkom kollha u anki wkoll mhux ngħid il-fans għax hemm fans ta' ħafna nies li jieħdu pjaċir jarawni mbih. U nawgurawlhom minn qalbi, nawgurawlhom ħafna minn qalbi lilhom u l-familja tagħhom. Il-miliet it-tajjeb u sena mimli jabda kollu li jixtieq qalbhom, mhux hekk? Sena 2020 mar. Dak sekku 2020. Il-kumplament tas-sera tat-tajba. Lilkom it-telespettatur qed ġiġkom li tibqgħu hemmhekk ħamur waqfa żgħira ta' riklamu wara vera ftit sekonda ħnerġgħu niġġulura u hekk għax prime time ħajkompli qgħu hemm.